naraw minnkom iż-żewġinaw. Kontu tisħu minn xuxin meta żewġtu. In-nanna u n-nannu tiegħi meta żewġu kienu jistħu minn xuxin. U n-nannu tiegħi kienu ħobbi ċek. U Alla Mari, Alla ma jistax ikun nibqgħu hekk. Alla nivvintaw kelma. U vvintaw kelma naħslu l-ħwejjeġ. Pereżempju kien jiġi minn fuq ix-xogħol, fuq taħsel il-platti, jgħidilha Mari, naħslu l-ħwejjeġ. Tgħidlu żomm naqħalles il-platti, tgħidlu mur prepara u jmur fil-bedroom. Kif tlesti tmur bin negliġex tgħidu u tmur tgħidlu ġan lesta l-maċin. U jgħadu jaħslu ħwejjeġ. Issa kibru għandhom iż-żmien u ilhom jaħslu ħwejjeġ. Il-biraħ rafin ta' wara nofs il-lejl, minn dawk li għadu jċemplu bit-telefon, bil-wajja li ċempel inti bih Filip. U tqanqal ħitel għal-qoddem mar-rasu. U daħal ħdejja fis-sodda fis-satejta fil-ħodu. Dawwar ideħ maħħa Alla Mari naħslu l-ħwejjeġ. U x'jafek qatlu kontri daqajjim tnidullem u darlem. Għadet taħseb, għalet x'rid jgħid biha? Balleċ għadu jrid ġanni tiegħi. Daret lejh qatlu ġan, lesta l-maċin. Dar leja, għall-issa tolejt Mari. Issa l-ħaqsiltom bidajja.